da mhux vot favur l-oppożizzjoni, da mhux vot ta' naħa oħra, dan huwa vot favur pajjiżna, dan hu vot favur il-Maltin u l-Awċin, dan hu vot ta' min verament jażel il-Malta. Ivvotaw mal-mozzjoni u għażlu verament. Dan kien il-messaġġ ta' Għaqda Nazzjonali li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fil-Parlament. Messaġġ li d-deputati tal-Gvern għażlu li jivvotaw kontrih u allura naqsu mill-opportunità li ħassru l-ftehim tal-beħ tal-isptarijiet u naqsu milli jivvotaw fl-interess nazzjonali. Meta ġew għal-vot, 35 deputat tal-Labor għażlu li jmorru kontra din il-mozzjoni u kontra l-interess tal-Maltin u l-Awċin biex jivvotaw favur Stuart Vitals. F'diskors li għamel qabel dan il-vot, Adrian Delia fakkar li l-Prim Ministru tal-lum kien l-avukat tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat meta dawn id-deals kienu iffirmati u mbagħad emendati b'tali mod li minkejja ma sar l-ebda investiment anke jekk jitħassar il-kuntratt Stuart jieħdu 100 miljun minn flus il-Maltin u l-Awċin. Nafu li f'4 snin tajnikom 250 miljun u ma tajtuna xejn. Immissa jekk fil-qorti jiġi kkanċellat, ħantukom 100 miljun euro cash u nieħdu d-dejn kollu illi għamiltu intom. Dak il-kontratt li trid tweġbuna, dik ir-responsabilità, dak li ġie firmat minn min iħobb il-pajjiżu. Qed tifhmu intom x'qed jgħid il-Prim Ministru iffirma l-kontratt u ma jistax jara kif ħajinterpretah u rridu naħlu għana. Dik ir-responsabilità, dik l-immoralità. Fid-diskors tiegħu Robert Abela prova jirbaħ punti politiċi billi waħħal fl-oppożizzjoni xi ħaġa li għandu tort għaliha il-Gvern Laburista. Prim Ministru, inti kont l-avukat illi firmajtu avukat li firmajtu kuntratt ta' 100 miljun meta l-każ kien qiegħed il-qorti ħalli jekk l-imħallef jiddeċiedi li jikkanċella sħabkom tal-Vitals jieħdu 100 miljun xorta. Inti kont l-avukat f'Kastilja meta l-NAO kienet diġà qed tifli l-kuntratt. Issa kellimni fuq ir-rule of law. Min qed jitħaq bihom min rabatillu liedna biex inħallsu 100 miljun kienx l-oppożizzjoni jew kienx il-Prim Ministru Robert Abela. L-oppożizzjoni wedet li minkejja dan il-vot tal-Partit Laburista kontra l-interessi tal-familji Maltin u Awċin, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' fuq in-naħa tas-sewwa u se jibqa' jiġieled biex l-isptarijiet jiġu lura għand il-poplu Malti. Adrian Delia għalaq billi irringrazzja l-ħaddiema fis-settur tas-saħħa li minkejja dawn il-kuntratti skandalużi xorta baqgħu jagħtu l-aqwa servizz. Lill-professjonisti tagħna huma eċċellenti, l-aqwa fid-dinja. Grazzi, grazzi minn qalbna. Intom tikkurawna, intom tħobbu l-Malta, mhux dawk illi bejgħuna.